irrid nifraħ b'kull moment. X'kull moment? Wara ghall jiena qatt ma kont nemmen li ħajasal il-miliet u ħalli ċelebraħ dis-sena. Imma Alla magħna hekk. U llum nara fiżjed kemm tfisser di Alla magħna. Immanuel miegħi Ġesu kien il-ħin kollu. Miegħi il-ħin kollu. Hekk. U l-emmel li ħajbqa' miegħi sal-aħħar. Il-mewt idbeżżani mal-ġenna tini l-kuraġġ. F'waħda minn dawn il-ġranet l-isptar meta kien hemm xi 10 min-nies madwar is-sodda tagħha, Annabelle stempħet u qaltilna b'ton ta' sorpriża dawn kollha għalija. Min jaf x'kienet tgħid illum. Ħuti kellna profeta fostna. Kellna profeta tal-ħajja. Kemm hu tajjeb il-mulej meta madwarna hawn kultura ta' mewt u Annabelle tkanta l-ħajja. U Annabelle tkanta dak kollu li hu sabiħ. Annabelle qed tallimna l-ewwel nett kemm kienet ilha preparata għal dan il-jum. Jiena meta kont żgħira verament hekk, forsi tgħiduli xi stramberiji kellek, imma kont noħlom bil-ġenna jien, vera kont. Nitkellem fuq il-ġenna u nifraħ fuq il-ġenna u issa wasal il-moment li jiena sejra f'posti, sejra l-ġenna. Ek fejn da Ġesu li jiena tant ħabbejt matul ħajti ħajkun qed jistennini biex jixxuttali kull dema minn għajnejja, hekk biex iħobbni, biex jannaqni. Nżommu dejjem ħajja f'qalbna waħda mill-aħħar kelmiet li qaltilna Annabelle. I rejoice because I am alive. U ħajintroduċini ma' dan il-post fejn m'hemmx iktar kimo, m'hemmx iktar t-tbatija, m'hemmx iktar toħ ta' qalb. U dan huwa l-post divin, post tal-ġenna. U għal hemmhekk